Il-produzzjoni tal-ħalib mir-raħħala lokali huwa proċess ferm importanti li minnu jgawdu l-konsumaturi Maltin u Għawċin. Proċess li jara l-ħalib jingħadda mir-raħħala propju minn idejhom dirett sant il-fabbrika tal-ħalib biex f'temp ta' 24 siegħa dan jibda jitgawda mill-konsumatur lokali. Jiena raħħala għandna razzett tal-ħalib, il-ħalib nieħduh il-fabbrika tal-ħalib f'ħin ta' 24 siegħa ikun għand il-konsumatur. Għalhekk nappella biex il-konsumatur jażel prodott Malti u frisk. Dan u aktar ġie diskuss waqt il-Laqgħa Ġenerali Annwali tal-Koperattiva Produtturi tal-Ħalib li ta' kull sena tittella u tiddiskuti l-andament tas-settur kif ukoll l-investimenti li jkunu saru. Ta' kull sena ikonna l-Laqgħa Ġenerali Annwali tal-Koperattiva. Hija xi ħaġa importanti li ssir kull sena li trid issir biex il-membri jkunu informati il-grupp bħala grupp kif mar u jiġi bħal rapporti finanzjarji, x'ikun għaddej fis-sena mal-gvern u affarijiet oħra. Kellna laqgħa ġenerali pożittiva u sabiħa biex għas-sena li ġej nkomplu naħdmu biex nżommu dus-settur tant tal-qalbna sostenibbli. Intant is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd spjegat kif il-Gvern hu impenjat li jkompli jinvesti fir-raħħala. Kemm importanti li bħala Gvern inkomplu ngħinu lir-raħħala fejn nidħlu skemi tal-ħarsien tal-annimali. Ħadgost illum waqt il-laqgħa annwali tal-Koperattiva tal-Produtturi tal-Ħalib nisma' dwar l-investimenti li qed jagħmel il-Gvern sabiex inkomplu ngħinu lir-raħħala jelevaw l-standards fuq l-irtietet tagħhom sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-konsumatur Malti u Għawċi jibqa' jsib prodott lokali fresk u bnin.